Waqt il-programm inkontri li xandar it-tnejn filgħaxija fuq One, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li s-saħħa tal-pagi naqset bi kważi 4%. Meta tqis iż-żieda fl-għoli tal-ħajja u l-kumpens li tal-gvern, dan ifisser li l-familji qed ikollhom inqas flus fil-but ma' kull ġimgħa li tgħaddi, qal Joseph Muscat. Jekk il-familji qegħdin jarawna u mhix qed jgħixu f'sitwazzjoni aħjar milli kienu jgħixu s-sena li għaddiet. U tara li jekk il-figuri tal-gvern juru ħriġna mir-reċessjoni, il-familji għadhom jħossuha fil-but ir-reċessjoni. Kuljum qed jħossuha. Joseph Muscat qal li minn kull 20 euro li titfa' fit-tank tal-petrol illum 11 euro minnhom qed imorru f'taxxi għand il-gvern. Dwar l-istat preżenti ta' klassi medja f'pajjiżna huwa għalhekk. Illum qed nara sitwazzjoni fejn għandek l-ewwel nett familji li huma middle class illi matul is-snin dejjem avvanzaw u li għall-ewwel darba qed jħossu id-daqqa. Jiġri il-middle class li nbniet matul is-snin f'pajjiżna issa qed titkisser. Dwar id-divorzju l-mexxej Laburista esprima tħassib tiegħu għaliex qatt ta' dokumenti tal-vot intilfu meta dawn kienu qed jitqasmu. U appella biex fir-referendum dwar id-divorzju kulħadd jivvota skont il-kuxjenza tiegħu. Nistenna li l-inqas punt ta' diċenza politika titlob li l-Prim Ministru jagħmel dikjarazzjoni pubblika fejn jgħid li l-votanti ta' aspirazzjoni nazzjonalista għandhom jħossuhom liberi fil-kuxjenza tagħhom illi jivvotaw mhux kif jgħidilhom il-partit, imma kif tgħidilhom il-kuxjenza tagħhom. Fl-istess programm huwa tkellem dwar l-immigrazzjoni regolari u l-prijoritajiet ħżiena tal-gvern li fl-istess ħin li jsib il-miljuni biex jibni teatru bla saqaf m'għandux flus biex jgħin lill-familji Maltin u Għawċin.